Diskuti mal-partner tiegħek u mal-familja jekk qed jgħinuk minn kmieni fuq il-mod li tixtiequ tiffinanzjaw it-tieġ tagħkom. Flimkien mal-arus, arusa u l-familja, araw kemm tixtiequ tonfqu fuq it-tieġ u fuq kull oġġett individwali. Meta tkunu qed tippjanaw it-tieġ, ikkunsidraw ir-rigali ta' flus li tistgħu tirċievu. Toqgħodx lura milli titlob rigali ta' flus lill-mistednin tiegħek. Għandek tevita li tonfoq aktar fuq it-tieġ tiegħek milli dak li tista' taffordja. Jekk tagħmel hekk, tkun qed tpoġġi lilek innifsek f'pożizzjoni fejn tkun għadek qed tħallas il-kontijiet tat-tieġ sa sentejn jew 3 wara. Jekk tpoġġi lilek innifsek f'pożizzjoni bħal dik, tista' ssib li l-ewwel snin ta' żwieġ jistgħu jkunu stressjanti b'mod partikolari jekk kont qed tippjana li trabbi familja. Huwa importanti li tiddeċidi x'tip ta' tieġ trid u kun ċert li jkun dak li tista' taffordja. It-tiġijiet f'Malta għandhom tendenza jkunu kbar bil-ġenituri jinfluwenzaw il-lista tal-mistednin. Barra minn hekk jintefqu flus fuq l-aqwa affarijiet: is-sala, il-karozzi, l-ikel u x-xorb, il-libsa tal-arusa. L-ispiża tat-tieġ tiegħek tiddependi minn dawn. In-numru ta' mistednin, is-sala tat-tieġ, is-souvenirs tat-tieġ, miżati tal-knisja jekk ser tiżżewweġ bil-knisja. Il-libsa, xar u make-up tal-arusa. Il-libsa, xar u make-up tal-bridesmaids. L-ikel u x-xorb. Il-kejk tat-tieġ. Il-mużika matul iċ-ċerimonja u waqt il-festin tat-tieġ. Fotografija u film. Il-fjuri. Il-karozzi. L-inviti. Rigali. Il-libsa tal-going away. Il-honeymoon tagħkom. Ipprioritizza dawk l-aspetti tat-tieġ tiegħek li huma l-aktar importanti għalik. Uża il-budget tiegħek biex tqassam il-prioritajiet. La darba tiddeċidi dwar il-budget tiegħek għabażi tal-pjanijiet tat-tieġ, żomm kemm mal-budget u kemm mat-tieġ. Meta tkun qed tiddur biex tiġbor l-istimi, x'aktarx li se tiltaqa' ma' karozzi, il-biesi, rigali, eċetera, li jkunu isbaħ minn dawk li tista' taffordja bil-budget tiegħek. U x'aktarx li jkunu hekk la darba jiswew aktar. Tista' taqa' fit-tentazzjoni tonfoq ftit aktar fuq ħaġa jew oħra u meta tpoġġi l-kontijiet kollha flimkien tinduna li nfaqt ferm aktar minn dak li verament taffordja. X'aktarx li se tiffaċċja pressjoni soċjali, forsi mill-ġenituri tiegħek u forsi mill-ħbieb, biex tagħmel tieġ akbar minn dak li tista' taffordja jew li tagħmel tieġ aħjar minn dak tal-ġar jew ta' xi ħabib tal-qalb. Taqax għal dawn it-tentazzjonijiet, duru iġbor l-istimi qabel ma tieħu kwalunkwe deċiżjoni biex tixtri. Toqgħodx lura milli tinnegozja l-aħjar prezz għalik. Dawn li ġejjin huma xi pariri li wieħed jista' jsegwi meta jkun qed jippjana t-tieġ. Ibda warrab il-flus għat-tieġ minn xhur qabel. Organizza t-tieġ barra l-istaġun b'hekk tista' tkun issib prezzijiet aħjar. Jekk tista', evita milli tħallas għat-tieġ tiegħek bi kreditu għax l-interessi jista' jiżdulek il-kont b'mijiet. Ipprova nnegozja biex tħallas l-ispejjeż fuq numru ta' xhur u b'dan il-mod tiżgura li tifrex l-ispejjeż fuq perjodu ta' żmien li permettilek tieħu ftit tar-ruħ. Illimita n-numru ta' bridesmaids għax dan inaqqas l-ispejjeż fir-rigward ta' il-biesi, make-up, xar, eċetera. Kun avventuruża, minflok tikri xi servizz għoli tal-fotografija, qassam numru ta' disposable cameras ma' wħud meħbib qrib tiegħek u itlobhom jieħdu ritratti tiegħek. Żgur li tiġik ferm orħos u r-ritratti se jaqbdu l-mumenti veri tat-tieġ. Tonfoqx rigali ta' flus li kont inkludejt bħala parti mill-istima tal-budget tat-tieġ fuq affarijiet oħrajn. Kun innovattiva. L-inviti u s-souvenirs tat-tieġ għamilhom int stess. Jekk tkun eligibbli, tista' tapplika għall-lotja taż-żwieġ. Loterja ta' madwar €550 għal koppja miż-żewġa. Tista' tapplika għal din lotja sa 6 xhur mid-data tat-tieġ. Uża l-ċEMMA Wedding Planner biex tgħinek tippjana u tibbaża l-budget tat-tieġ tiegħek.